Raġel minn Nepal xed fil-qorti li ħallas 4,000 euro biex japplika għal permess ta' xogħol f'Malta fuq il-bażi ta' kuntratt ta' xogħol fals li allegatament kien iffalsifikat minn ex impjegat tal-Aġenzija tal-Informatika tal-Gvern il-Mita. Il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Andre D'Amato mill-Mosta, professjonist fl-ICT li spiċċa imkeċċi mill-Mita, komplit dalodu fej ukoll jinsab akkużat bit-traffikar ta' persuni ħażil ta' flus, użu ħażin ta' tamir, falsifikazzjoni ta' dokumenti uffiċjali, frodi u dikjerazzjonijiet folot l-awtoritajiet pubbliċi. Ir-reati allegatament seħħu bejn 2018 u Mejju ta' din is-sena. In-Nepalis xed kif qabel vjaġġa lejn Malta kien bat 4,000 euro l-ħabib tiegħu minn Nepal stess, iżda residenti Malta biex jikseb permezz tax-xogħol f'Malta. Jirriżulta skont il-prosekuzzjoni li l-flus għaddew lil D'Amato biex dan japplikalu għal permezz tax-xogħol fisem il-kumpanija bbażata f'Ħalqormi. Direttur tal-istess kumpanija bl-isem ta' KSL għall il-qorti li hu qatt ma kien semma bin-Nepalis u li l-kuntratt ippreżentat kien falsifikat, inkluż il-firma tiegħu u letterhead bil-logo li apparentament tniżżel mis-sit uffiċjali tagħha. Fl-investigazzjoni ħareġ li l-applikazzjoni saret online bl-ID tal-istess D'Amato. Żewġ żgħażagħ Maltin wieġbu li huma ħatja li saqqu korvett ħamra f'pompa tal-petrol f'Għawdex u ħallsu għall-fuel bi flus folots. Svenat Soppardi, is-sewwieq ta' 21 sena minn Bormla u tfajla tiegħu Xejzi Kassar ta' 25 sena minn Birkirkara ingħataw sentenzi ta' ħabs sospiżi mill-qorti wara li wettqu ir-reat it-tnejn li għaddew f'sinar għal ħabs tal-ħamsa. Jirriżulta li l-Pulizija ta' Għawdex interċettat lil koppja wara li ġiet informata mill-pompa tal-petrol fix-xewkija dwar dan u ma sabu li l-korvett kienet għadha ipparkjata ftit l-isfel mill-pompa tal-petrol mill-istess vettura ġew elevati aktar karti tal-flus folots għad Soppardi li kien mixli separatament li kiser il-ħelsin mill-arrest kif ukoll li saq mingħajr liċenzja u polza tal-assigurazzjoni ġie kkundannat sentej ħabs sospiżi għal 4 snin u projbizzjoni ta' sewqan għal 12 xahar. Il-qorti ikkundannat li tfajla sentenza ta' 15 il xahar ħabs sospiżi għal 3 snin.